Stħarriġ ikkummissjonat mill-Awtorità Maltija għall Komunikazzjoni wera punti notevoli b'rabta mal-użu tat-telefon ċellulari. Dan l-istudju wera żieda qawwija fl-abbonamenti għal servizzi bil-kuntratt, iżda minkejja dan dawk fuq servizz magħruf bħala prepaid għadhom fil-maġġoranza. Fil-fatt 35% ta' dawk li wieġbu għal dan l-istħarriġ qalu li għandhom servizz tal-mobile bil-kuntratt. Dan ifisser li fuq l-istħarriġ li sar 3 snin ilu ġiet irreġistrata żieda ta' 13 punt perċentwali. 65% wieġbu li għandhom servizz tal-mobile li għalih iħallsu qabel permezz ta' dawk imsejħa top-up cards. F'dan il-kuntest ħareġ ukoll li abbonati li jħallsu qabel huma iktar informati fuq in-nefqa minn abbonati li jħallsu wara. Kważi n-nofs ta' dawk li wieġbu li għandhom servizz ta' kuntratt qalu li jħallsu iktar minn 20 euro kull xahar. Interessanti wkoll il-maġġoranza assoluta hija kuntenta bis-servizz provdut mill-kumpaniji tat-telekomunikazzjoni. 91% tal-partiċipanti fl-istħarriġ wieġbu li huma sodisfatti filwaqt li 2% biss mhumiex sodisfatti. L-istħarriġ wera wkoll li kull ma jmur qed tiżdied il-popolarità fl-użu ta' smartphones. 66% ta' dawk li għandhom servizz tal-mobile qalu li jużaw smartphone. Minkejja dan madwar nofs il-partiċipanti li għandhom mobile bażiku qalu li ma jħossux il-ħtieġa li jaqilbu għal smartphone. U brabta mal-smartphones, ftit aktar minn nofs jużaw id-data fuq il-mobile tagħhom, bil-maġġoranza tagħhom jużaw dan is-servizz kuljum. Madwar nofs il-partiċipanti li jużaw id-data fuq il-mobile jgħidu li jagħmlu dan anke jekk jaċċessaw żoni ta' Wi-Fi bla ħlas. Dwar applikazzjonijiet li jintużaw bħala mezz ta' komunikazzjoni bħal Messenger u WhatsApp, nofs il-partiċipanti iqisu dawn il-mezzi bħala sostitut għall-SMS. Intant l-istħarriġ juru wkoll li 3% ta' dawk li wieġbu ma jħossux li għandhom bżonn mobile. Dawn li jew jixtiequ jibqgħu maqtuwajn mid-dinja jew għal xi ħud jgħixu ħajja serena mingħajr mobile, fil-biċċa kbira tagħhom għandhom il fuq minn 65 sena.